imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità. Dan kollu stajna nagħmluh imma jiġifieri l-miżuri li nedejna, l-miżuri ta' inċentivi finanzjarji li nedejna, stajna nagħmluhom għax kellna ekonomija b'saħħitha. Jason Azzopardi mar jiġri l-qorti fuq gidba. Tal-mistħija. Rrid jitfa' lill-Prim-Ministru, lill-Brigadier u lis-soldati tal-Armata għall-ħabs għalhom orhom tal-li ta' kuljum jissugraw ħajjithom biex jieħdu ħsiebna. Jien kieku żgur ma konx nagħmilha. Minkejja li l-konklużjonijiet tal-inkjesta kienu ċari kristall, quddiem dan kollu l-kellim tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi mhux talli ma refax responsabilità politika iżda bl-akbar tustaġni għadda messaġġ wieħed. Ma nagħmel apoloġija għattu ta' xejn. Inti komdu b'Jason Azzopardi rid jitfa' fil-ħabs is-soldati. Iva! Għalih. U eżattament Adrian Delija x'għamel fuq dan kollu. Għal darb'oħra wera kemm hu dajjef f'das-sitwazzjonijiet meta affaċċjat biex jieħu deċiżjonijiet bħal dan. Jgħid mod u jaġixxi mod ieħor. Jiena naħseb ħan injora lil Jason Azzopardi għax naħseb għamilha mhux l-ewwel darba ma kemm il-darba u naħseb da ma jagħmilx ġid il-partit. Naħseb Jason Azzopardi għandu jelfa' wkoll ir-responsabilità tiegħu u jara u jispjega lin-nies kif l-aġir tiegħu fil-pubbliku qed jgħin lill-partit. Jason Azzopardi ma għamel ebda denunzja, kwerela kontra l-Forzi Armati, kontra l-Prim-Ministru, kontra s-soldati, kontra ħadd. Illum inti taf għall-verità. Għaddi messaġġ b'saħħtu għalik u għal Malta. Ejna inkomplu niġġeddu. Qalbek tħabba tal-Partit Laburista. Min dejjem xtaqt taħdem fil-partit u tara bajnejk ix-xogħol li jkun għaddejjem minn wara l-kwinti. Dan huwa ċans għalik. Il-Partit Laburista qed joħroġ sejħa l-volontiera biex ikompli jwettaq il-politika tiegħu għalik. Jekk int interessat, għamel kuntatt magħna fuq il-numru 21-249-900. Enna inkomplu niġġeddu. Adrian Delija huwa magħruf bħala politiku konsistenti kemm fi kliemu kif ukoll femilu, b'direzzjoni ċara fejn irid imur. Le? Eżempju ċar ta' dak li qiegħed ngħid huwa l-opinjoni tiegħu fuq il-lockdown. Ħajkollna nagħmlu lockdown. Jekk mhux illum kif qed ngħidu aħna, għadha pitada meta finalment ħajdeċiedi il-gvern. Għalfejn qed imbeżżaw lin-nies. Ħajkollna nagħmlu lockdown. L-oppożizzjoni qiegħda b'saħħa tajt u tħeġġeġ lill-gvern biex pajjiżna tittieħed id-deċiżjoni tal-lockdown illum qabel għada. Nis il-lockdown jiena semmejta darba darbtejn biss illum laqas biss semmejta. L-importanti li nfehmu lin-nies ta' m'hemmx lockdown minnu fih jew ebda lockdown mhux hekk isiru l-affarijiet. Le ma naħsibx li għaġġilt huwa ċaru. ċar u konsistenti f'dak li jrid jgħid, le? U allura jien iddiskrivejt bħala Trump il-U-turns kontinwi tal-gvern.
Sinjuri, inselmilkom nilqakom ma' namil ġdid għal din il-maratona ġbir ta' fondi inkomplu niġġeddu u bi pjaċir nilqa' miegħi hawnhekk fis-salott tagħna illum il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela, Dr. Lidja Abela kif ukoll Georgia May. Grazzi tal-li ġejtu hawnhekk magħna illejla. Din hija maratona illi ħaditna f'diversi lokalitajiet, impenn kbir minħata għall-amministrazzjoni u kumitati tal-partit, propju f'ġimgħa imma fejn ħajskatta il-proċess għal deputat mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Xtaqtek tgħidilna ftit l-importanza ta' dan l-irwol ta' deputat mexxej u kif se jiskatta dan il-proċess? Insellem lek, Antoinette, insellem lil-kull min qed isegwina, kemm jinkburi f'dan il-moment fejn tara laqda f'dan il-partit, kemm hija b'saħħitha. U huwa proċess anke din il-maratona li qegħdin fiha llum fejn tara din laqda, kulħadd jaħdem flimkien, kulħadd għandu għan wieħed li jara lil dan il-partit ikompli miex il-qudiem dan il-moviment ikompli jikber u iktar ma jikber iktar irridu nibqgħu ninfetħu għan-nies. Kruċjali li nkunu miftuħin għal kulħadd li nħallu lil kulħadd jibqa' jersaq qrib tagħna u dan verament huma fejn qegħdin bħalissa huma kwartieri fejn il-bieb huwa miftuħ dejjem, lejl u nhar dejjem miftuħ għal kulħadd. Il-proċess li għandna li ħajbda minn għada l-qoddim huwa wieħed importanti ferm għaliex qed nitkellmu dwar waħda mill-ogħla 3 karigi fil-Partit Laburista. U hija rwol kruċjali għaliex id-deputat mexxej nara li għandu fost diversi funzjonijiet għandu 2 minnhom li huma kruċjali li jiddistingu ruħhom minn funzjonijiet oħrajn. L-ewwel waħda hija dik li jara l-implementazzjoni tal-manifest elettorali li jara li dak kollu li ġie mwiegħed fil-manifest elettorali jiġi implementat. It-tieni waħda funzjoni importanti ħafna u se nkun nagħmel dal-appell biex terġa' tkompli tissaħħaħ din il-funzjoni hija dik ta' skrutinju fuq il-gvern fejn il-partit ikun qed jagħmel skrutinju fuq il-ħidma tal-gvern fejn joħroġ ukoll bi proposti tiegħu il-partit li jistgħu jitqiesu mill-gvern jistgħu ma jiġux aċċettati ma jkollok din il-funzjoni tal-partit illi anke meta għandek il-partit li qiegħed fil-gvern bħalissa dik hija funzjoni kruċjali. Ħafna forsi ma jarfuwix din il-funzjoni importanti. Il-partit iva jrid jagħmel skrutinju fuq il-gvern u jressaq il-qudiem l-idejat tiegħu. Hemmhekk id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit jassumi funzjoni importanti ħafna bħala l-bniedem li xprun ta' dan kollu li jkun qed imexxi dan il-proċess kollu. Importanti ħafna se tkun fejn għadha se tiltaqa' l-ewwel l-amministrazzjoni u mbagħad l-eżekuttiv se noħorġu minn ġewwa l-kwartieri, għadha maħnis se nkunu qegħdin niltaqgħu bil-mod tradizzjonali ġewwa l-kwartieri imma se mmorru għand in-nies. Xi ħaġa li tant nemmen fiha li mhux nistennew qabel tkellim dwar hawn il-bieb miftuħ. Issa ħammorru pass iżjed għadha, mhux nistennew in-nies jiġu mill-bieb miftuħ, aħna morru għand in-nies, għadha se mmorru f'Marsaxlok fil-lokalità tant sabiħa tant hija l-qalbi, ħammorru hemmhekk amministrazzjoni hemmhekk, eżekuttiv hemmhekk. U din hija xi ħaġa mhux ta' darba li beħsibni nibqa' nagħmilha li l-amministrazzjoni l-eżekuttiv anke l-konferenza niltaqgħu noħorġu minn ġewwa l-kwartieri u mmorru aħna għand in-nies mhux nistennew li n-nies jiġu għandna. Importanti mbagħad kruċjali se tkun għadha l-proċess li bih se niskattaw mekkaniżmu ta' bidla fl-istatut. Bidla fl-istatut fejn sal-lum ħammur ftit iktar snin fil-passat fejn kellek l-istatut tal-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit kien jipprekludi ġifieri jżomm persuna li tkun membru parlamentari milli tikkontesta din il-kariga. U d-dibattitu se jkun issa jekk għandniex immorru mill-ġdid għal mod kif kien l-istatut ftit ta' żmien ilu sa ftit ta' snin ilu. L-idea hemmhekk hija li għandek ikollok persuna illi tkun aktar iffukata fuq il-ħidma tal-partit. Meta inti membru parlamentari, meta inti terġgħu tgħid tkun membru fl-eżekuttiv, jiġifieri Ministru jew Segretarju Parlamentari, d-domandi hija ikollok ħin biżżejjed tiddedika għall-partit u l-viżjoni tiegħi għal dan ir-rwol, partikolarment meta l-partit qiegħed fil-gvern hija li jkollna dan id-deputat mexxej li jkun iffukat kompletament fuq il-ħidma tal-partit u naraw kemm ħadmet is-sistema fis-snin passati meta kellek xi ħadd li kien kompletament iffukat fuq il-ħidma tal-partit, naturalment hemm diskussjoni xi trid issir imma dawn huma l-idejat li jridu jiġu diskussi qed naraw xi ħadd li huwa totalment iffukat fuq il-ħidma tal-partit, jew se mmorru għal xi ħadd illi ikun maqsum bejn ħidma ta' membru parlamentari, ħidma fl-eżekuttiv u ħidma ta' deputat mexxej. U dan huwa għalhekk huwa partit li huwa miftuħ għall-idejat fejn niddibattu, niddiskutu, u mbagħad finalment nieħdu naslu għal dik id-deċiżjoni li wieħed dejjem tkun fl-aqwa interess tal-partit. Inti tkellem dwar l-iskrutinju illi l-partit jagħmel fuq il-gvern, imma teżisti wkoll is-sinerġija
bejn il-partit u l-gvern. U il-partit laburista huwa msejjes fuq 3 punti prinċipali, il-prinċipji tal-mobilità soċjali, tal-ugwaljanza u tal-ġustizzja soċjali. Issa, fil-ġranet li għaddew, fil-ġimgħat li għaddew, kellek impenji xiftit jowis mhux ħfief għaliex kellek il-poplu hemm barra il-pajjiż għaddej minn din il-pandemija, imma il-gvern oġbu jagħti pakkett lill-poplu li tant kien qiegħed jistenna. Kif tara li dik il-ħidma li għamilt int nisġet mal-prinċipji tal-Partit Laburista? Iva, jekk wieħed iħares lejn it-3 pakketti finanzjarji li nedejna sa mill-ewwel wieħed għall-aħħar wieħed dak li l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika dejjem kellna quddiem għajnejna prinċipju importanti li nippreservaw l-impjiegi għaliex nafu kemm l-impjiegi huma l-bażi ta' kollox ix-xogħol. Ix-xogħol għalhekk dan il-moviment, dan il-partit dejjem huwa sinonimu mal-ħolqien tax-xogħol. U għalhekk ridna aħna li f'dan il-mument partikolari ta' pandemija ma stajniex nissugraw li nitilfu dak kollu li ħdimna li f'dawn l-aħħar 7 snin, il-ħolqien tax-xogħol. Ġejna f'mument fejn iva d-domanda x-xogħol minħabba diversi fatturi naqset għaliex kellek stabbilimenti li ġew magħluqa temporanjament u allura ridna naraw li bil-miżuri kollha li nniedu inżommu dawk l-impjiegi li jkunu salvagwardjati fil-mument issa li ħriġna minn dak il-perjodu nidejna l-pjana riġenerazzjoni ekonomika. Biss insemmi li salvajna f'dawn l-aħħar ġimgħat 100,000 impjieg. Din hija xi ħaġa li ma nixbaqat niftaħar biha verament turi kemm dan il-gvern iħobb il-ħaddiem. Salvajna 100,000 impjieg. Mhux biss fl-aħħar pjan dak ta' riġenerazzjoni ekonomika, iddedikajna mill-pakkett ta' 900 miljun euro, 100 miljun minnhom purament tal-familji tagħna. 400 miljun għall-industrija infrastrutturali. L-industrija infrastrutturali se jgawdu negozji vera, ma se jgawdu l-ħaddiema wkoll iż-żgħar. Kemm kellna talbiet f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar snin ta' mechanics biex nagħti eżempju li jixtiequ jkollhom dak il-garaġġ żgħir u ngħidu hija diffiċli biex nagħtuhom premises. Din hija parti mill-proġett infrastrutturali industrijali bla preċedent illi nedejna ta' 400 miljun euro, dan huwa l-mod kif inħarsu lejn ix-xogħol. Kif inħarsu lejn in-negozji, il-fatt li aħna iva gvern li huwa pro-market, business friendly, ma jfissirx li huwa gvern illi jara biss l-interessi tan-negozjanti, aħna naraw il-pro-market, jiġri s-settur mod holistiku li nagħtu dak tan-negozju, l-importanti li nagħtu l-istimolu li meħtieġ lin-negozju, imma wkoll fl-aħħar mill-aħħar biex insalvaw u nistimulaw dejjem aktar il-ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità. Intom familja illi għextu fil-politika, trabbejtu fil-politika. It-tnejn li intom, Lidja 10 snin segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali li bla dubju tagħtek insight kbira għall-ħidma tal-partit u għenitek ukoll issa fir-rwol tagħkom bħala Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu. Imma qegħdin ukoll naraw lil Georgia May illi qed tagħmel naqra entertainment u li tixtieq ovvjament li tkun involuta naqra iktar f'din l-intervista. Il-mistoqsija mhux ħanamilha lilha. Jien barra li qed narat nismagħha u tfixkilni Issa, qed nipprova nifoka fuq id-domanda meta jmissa l-mistoqsijiet. Kieku Georgia May tgħidlek li interessata li tidħol fil-politika l-qudiem xi tkun ir-reazzjoni tiegħek? Ninkoraġġija għaliex il-politika tagħtik dik il-lodda biex li bija tista' tagħmel ħafna ġid. U kissaqsini ħaġa waħda li timmotivani u tinċentivani li nibqa' dej f'din il-ħajja li rwol, u mbagħad naturalment iktar ma rwol jitla l fuq, iktar tista' tagħmel ġid. Li mhux biss tkun tixtieq tagħmel il-ġid, imma jkollok f'idejk lodda li tista' timplementah. Li tgħin lin-nies, li tgħin liż-żgħar, li tgħin lill-foqra, li tgħin lil minu batut, li tgħin minnu fi klassi medja, li tgħin lill-ħaddiema, li tgħin lin-negozji tagħna u li mbagħad jirnexxilek toħloq dis-sinerġija fil-diversi saffi tas-soċjetà tagħna u bekk toħloq pajjiż li dejjem ikun aktar aħjar. Imma jekk xi darba Georgia se tkun qed tidħol fil-ħajja politika tittifhem li hija ħajja ta' ħafna sagrifiċċju, ta' ħafna impenn fejn inti iva tiddedika lilek innifsek għan-nies għall-pajjiż hija kariga mhux full time 24 sija 7 tiem fil-ġimgħa. Mbagħad meta tgħaddi minn mumenti bħalma għaddejna f'dawn l-aħħar 3 xhur titla' tarġi oħra l-livell ta' dedikazzjoni li jrid ikollok. Imma is-sodisfazzjon li joħroġ mill-kariga huwa wieħed enormi. Għalissa Georgia qed tiddedika lilha nnifisha tagħżel il-pets. Hux veru. Tiġ tgħidli naqra meta mortu Għawdex inti u l-mama kif spiċċajt ġibt il-buttons lura miegħek Malta. Irrakkuntalna ftit.
Jiena mort Għawdex. U meta wasalt, rajt dan il-kelb ħelu ħafna. Wis kien ħelu, imma mhux fil-looks biss, anke l-karaċċu tiegħu kien ħelu ħafna. Ma l-ewwel indunajt inti. U mbagħad gustajtu ħafna u jiena rrid nieħdu ħafna. Mbagħad qed il-mama qed please ma please. U jiena ma rridx imur Malta minajru. Kien pax kien ħellu. Ma tantx kellha għażla l-mama ġifieri. Le. Le. Mbagħad ħannejha u kont ħappy ħafna. U l-papa kien happy wkoll, kif kien sar jaf bih? Kif sir taf bih dan il-birak batin? Il-mama ma tantx kellha Għandna għażla. kurzita. Il-papa ma kellu xejn għażla, ma għaliex sar jaf fil-Facebook illi kellna żieda fil-familja. Insomma, żieda mal-ħafna għaliex. Mal-ħafna, ups. Pereżempju, sadni kif rajt dal-erba' ta' Halloween kittens żgħar, erba' kemm għandek kittens? Erba' Saqsejta qabel dejna. Għaliex il-familja tal-annimali dejjem qiegħda tikber. Xin kontu hemm barra intom ma tippreparaw, saqsejta kemm għandek pets? Kemm għandek pets? Xi tenna tli? Iktar? Mhux aħjar tgħidilna x'għandek pets eżatt. U jien għandi kurzita kbira fuq l-ismijiet, jiġifieri l-ewwel għidli x'pets għandek. U mbagħad ħansaqsik kif tażel l-ismijiet ta' dawn l-imbirkin pets. First we have sushi. Then we have mochi. Issa sushi? A cat or a dog sushi? Kitten. Kitten, sorry, ma kontx naf. These four Strays, cats I'm going to kolla say are all strays and they're all kittens. Sewwa. Mela, l-ewwel għandna sushi, naughty girl. Ħafna. Mochi. Muffin. U l-lum ġibna ieħor, biskit. Kolla, sewwa, tażilhom Halloween, inti tħobb tiekol naħseb, għax sushi, buttons, il-biskiet, kolla b'xi ħaġa. Ux, kif tażilhom l-ismijiet tagħhom? Jena, l-ewwel nara il-karaċċu tagħhom. Sewwa. U s-soltu nagħmlu bil-karattru tagħhom, pereżempju jekk huma naqanoti, insommihom xi ħaġa hekk, U l-mama f'da kollu fiex tiffiċer inti. U min qed jħossibhom dawn l-annimali flimkien? Jiġifieri għandha sens ta' responsabilità wkoll. Tieħu gost iġib l-annimali għaliex pereżempju l-stray kittens hija tħoss li qed b'xi mod qed tajnhom. Lil-buttons li kien stray abandoned dog u li kien fis-santwarju ta' Għawdex ixtaqet illi dal-kelb li għadu papi u li m'għandux min jieħu ħsiebu xtaqet ittieħ homey u tieħu ħsiebu tagħtih jiekol, tagħtih jixrob, Ġorġa taf. Dan kollu wara kollox dan jirrifletti wkoll it-trobbija li qegħdin tagħtu lit-tifla tagħkom għaliex kieku t-tifla ma jkollix l-affett u ma tkunx qed hija mdawra dak l-affett li taf li għandha tieħu ħsieb bl-istess mod li intom turu l-imħabba tagħkom u l-mod kif tieħdu ħsiebha. Issa din twassalni għal mistoqsija oħra ma' Lidja għaliex il-ħajja tagħkom inbidlet mill-lejl għan-nar. Inti sirt Prim Ministru, Lidja waqaft mir-rol tiegħek ta' Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali, tħaltu fix-xena kompletament issa iktar differenti minn qatt qabel. Kif qegħdin issibu l-bilanċ tagħkom bħala familja? Aħna b'xi mod minn dejjem konna involuti fil-ħajja pubblika u fil-ħajja politika. Robert, il-papa tiegħu sa minn età żgħira kien involut fil-ħajja politika u għamdorri jgħix bil-ġenituri fil-ħajja politika. Jiena kont segretarja għal 10 snin u riċentement Robert fil-2017 ukoll sar membru parlamentari u Ġorġa trabbi f'din il-ħajja. Ġifieri fil-Fjannar meta Robert sar Prim Ministru b'xi mod konna diġà imdorrijin f'din il-ħajja, però naturalment l-impenji ta' Prim Ministru u r-responsabilità ta' Prim Ministru huma differenti. U allura iva il-ħin huwa wieħed limitat ta' kemm Robert ikun magħna d-dar, però qegħdin naġġustaw u nipprovaw kemm jista' jkun insibu ħin flimkien.
speċjalment fil-weekend, naraw illi inqattaw ħin ma' Robert u Georgia morru niklu flimkien, Georgia tqatta' ħin mal-papa, jilabu flimkien u tipprova ssib ħin anke miegħu tiddiskuti xi problemi fil-homeworks tagħha, fl-istudji tagħha, jagħmlu attivitajiet flimkien, però fil-ħin limitat li għandna. Għadek issib il-ħin li sajrila kif kont tagħmel qabel? Ħin importanti ma nsibuh ukoll. Fil-verità jien hemm dorri naħdem sija twal. Ġifieri minn dejjem ta' dejjem kont m'hemmx sibtijiet, m'hemmx ħdut li hemm bżonn nagħmlu, għal daqstant iktar milli l-ħinijiet tax-xogħol li twalu ir-rwol inbidel. Ġifieri imdorri insommu dan il-bilanċ bejn ħin tal-familja mbagħad huwa l-ħin tal-familja. Ħin tax-xogħol huwa l-ħin tax-xogħol. U importanti li żomma dik id-distinzjoni. Naturalment, iktar mbagħad ma jkollok ftit ħin għall-familja, iktar tittara li jkun ħin ta' kwalità. Imma issibu kollu importanti li ssibu dak il-bilanċ għaliex fil-verità jekk inħarsu dal-aħħar 3 xhur dak il-bilanċ telaq kompletament. U tittifhem li kien mument jekk ma tiffukax 100% fuq ħaġa waħda, l-affarijiet il-probabilità kienet li se jmorru ħażin u nħarsu ftit madwarna x'ġara f'pajjiżi oħra. Ma rridx naqleb politiku llum, però hija realtà li aħna għandna madwarna l-Ewropa kollha illi krollat fil-verità jekk tara r-rati ta' mwiet ta' 20,000 ta' mwiet, ekonomiji kollassati. U tajjeb li nibqgħu nfakru dan is-suċċess kbir li għamilna aħna fuq livell ta' saħħa, fuq livell ekonomiku, verament ibrillajna. U qed nibrillaw ukoll sa dil-ġimgħa kellna l-iżvilupp fuq il-governanza tajba. Jiġifieri aħna li kellna skrutinju tal-Kummissjoni Venezja fejn kulħadd kien qata' qalbu minn dan l-eżerċizzju, kulħadd qal li l-konklużjonijiet tal-Kummissjoni Venezja fuq is-salta ta' dritt f'pajjiżna kienu se jfissru traċedja għal pajjiżna. Fil-verità, il-Kummissjoni ta' Venezja lilna tatna ċertifikat ta' eċċellenza li issa u ġara s'issa din hija realtà, aħna tellajna l-istandard issa l-pajjiżi oħrajn. Mhux issa aħna qed nippruvaw niġu nikkonformaw ma' standards minimi, imma l-istandard ħloqna aħna llum. U ħloqna dan il-proċess, jiġifieri f'nofs pandemija fejn konna affokati fuq elf ħaġa. Imma tajna wkoll priorità lil dan is-suġġett tant importanti għal pajjiżna, bqajna dejjem bid-dialogu u dialogu kontinwu, ġifieri konna niltaqgħu f'konferenzi online kontinwament kif ukoll bil-kitba. Bqajna dejjem dal-proċess u verament dak li seħħ din il-ġimgħa issa tellajna l-istandard għal pajjiżi oħrajn. U jien ġa informat ukoll anke fih dan il-Kummissjoni Ewropea li qegħdin jgħidu li l-numru ta' pajjiżi ħarsu lejn x'għamlu f'Malta. X'differenza ġifieri fil-li f'mument minnhom aħna konna qed niġu kategorizzati man-naħa t'isfel. Illum qed jgħidu l-ħadd ieħor ħarsu lejn Malta, araw daw kif irnexxilhom jaqilbu l-affarijiet min-naħa dawwarna l-affarijiet bil-kontra. Ġifieri fejn min-naħa t'isfel tlajna fuq il-parti ta' fuq. Fadal, nibqgħu għaddejjin, ġifieri nibqa' għaddej fuq livell ta' governanza, tisħiħ tal-ekonomija, ma għax tkun tħobb lin-nies, tkun tħobb lill-pajjiż, tkun dedikat għal-ħidma fil-pajjiż. U kellek viżjoni wkoll x'trid tagħmel, kont determinat fiha ħafna. U trid tkun u ma trid taqta' qalbek minn xejn. Jiġifieri fil-mument li jibda ġej il-mewġ, jibdew ġejjin id-diffikultajiet, inti tiktar trid tiffoka, toqgħod attent u tibqa' għaddej il qudiem. Ma fl-aħħar mill-aħħar in-nies jagħmlulek kuraġġ enormi li tibqa' għaddej bil-ħidma u fl-aħħar mill-aħħar in-nies li timmotivak li tibqa' għaddej il qudiem. Inti biex ngħidu hekk meta sirt mexxej u Prim Ministru, wasal iż-żmien tal-pandemija u kellek il-mamudija tan-nar biex ngħidu hekk għaliex talt fi żmien li literalment xejn ma kien faċli. Kellek tkun Malta wkoll biex bħal kulħadd stajt toqgħod titkellem mal-mexxejja Ewropej via internet and whatever. Issa jerġa' jibdilek is-safar, jerġgħu jinbdewlek l-impenji barra minn Malta, forsi kollok impenji fit-tul ukoll issa barra minn Malta. Kif se tkun qed tlaħħaq mbagħad mal-familja minn barra, Georgia, kif ħadd tħossha issa forsi qabel meta kontu sifru flimkien. Misa ħajkun hemm momenti fejn inti ħajkollok tħalli l-familja u tmur għall-impenji tiegħek barra minn Malta. Iva, u deħlin f'mument kruċjali fejn tista' se jingħalqu l-negozjati dwar dak li jissejjaħ il-Malti Annual Financial Framework, jiġifieri il-budget Ewropew għal pajjiżna u għal pajjiżi Ewropej l-oħra għas snin 2021-2027 li darba se jkollu maqqat miegħu ir-recovery package mill-coronavirus ukoll wara post-COVID. Moment kruċjali, dil-ġimgħa kellna l-Kunsill ukoll li sar permezz ta' Zoom, ġifieri sar online.
Issa naturalment iridu il-mexxejja kollha rrikonoxxejna li biex nikkonkludu infakkar sar l-ewwel kunsill fil-bidu tas-sena, konna minna progress, u mbagħad l-affarijiet ġara li ġara fid-dinja kollha. Il-Multi-Annual Financial Framework ħassa d-dimensjoni ġdida minn kull wieħed differenti minn kull wieħed taqblu għaliex maqqat miegħu se jkun hemm dan ir-recovery package. U kollha qbilna illi f'Lulju se jkun hemm bżonn din il-laqgħa fiżika bejn il-mexxejja flimkien mal-Kummissjoni u mal-Presidenza tal-Kunsill fejn huwa mistenni li issa taħt il-Presidenza Ġermaniża jingħalaq dak il-pakkett kruċjali li ma nistgħux intawlu żjed. Issa nitkellem mhux Malta naturalment, qed nitkellem bħala is-27 stat membru flimkien mal-Kummissjoni flimkien mal-Kunsill kollet naqblu illi il-veloċità, r-rapidità li biha nagħlqu hija kruċjali. Huma kruċjali il-pakkett innifsu. Imma wkoll li wieħed ma jtawwal xi żjed. U għalhekk qed taħares Lulju se jkun impenjattiv, jiġifieri tieni jew it-tielet ġimgħa ta' Lulju mistenni li jkun hemm il-Kunsill li fih huwa mistenni li jingħalaq dan il-proċess. Se nkunu qegħdin naħdmu ħafna, ħdimna ħafna minna ħafna xogħol. F'dawn l-aħħar ġranet il-ħidma se tintensifika. Fadlinna numru ta' meetings oħra online ma' leaders ta' pajjiżi oħrajn. Irridu nġibu pakkett li huwa tajjeb, pakkett li huwa b'saħħtu għal pajjiżna ħajħodna għas-7 snin li ġejjin. Ma dik hija l-viżjoni u dak huwa li aħna naraw għal pajjiżna, il-pożittività li nġibu l-ġid, li nġibu l-fondi, li nġibu l-flus għal pajjiżna, li nissuperaw iva wkoll il-pakkett illi kellna li ġie negozjat mill-amministrazzjoni preċedenti qabel l-2013. U dan huwa li jimmotivak li tibqa' dejjem qudiem li tagħmel il-ġid tal-pajjiż. Aħna maħniex gvern li nedew niġġieldu bejnietna, aħna gvern li għandna l-ikbar ħaġa importanti li hija laqda. Dik laqda nittrasformawha f'ħidma l-pajjiż imbagħad. Lidja, din mistoqsija normalment jagħmluha lill-irġiel, imma jiena llum ħankun naqra differenti. X'hemm affarijiet li kien jagħmel id-dar Robert li issa mhux qed ikun daqshekk id-dar, illi forsi tarhom li kienu jdejquk u issa peress li mhux qiegħed ikun id-dar, tista' tarhom iktar tgħid dak kienu idejquni dawk l-affarijiet li kien jagħmel. U issa naħseb viċi versa jkollu jirrispondi wkoll, iżu jixtieq jirrispondi. Ħanibda bik imma. Ma naħsibx li nista' ngħid li hemm xi ħaġa li iddejjaqni f'Robert meta jkun id-dar. Xi ħaġa li kien jagħmel forsi ħalli xi ħaġa fin-nofs. Jew pereżempju jsajjar u ma jnaddafx wara. Dik baqa' jagħmilha, ġifieri jekk isajjar mbagħad jiena nisbarazza, ġifieri kienet hekk u baqgħet hekk. Ġifieri dik hija n-norma. Imma isajjar, ġifieri ju kien isajjar u baqa' jsajjar, imbagħad hija prattika bejnietna li mbagħad nisbarazza wara jien, però jieħu gost isajjar u isajjar tajjeb u Ġorġa tħobb li kell tiegħu. Issa Ġorġa ħaterġa' tmur lura l-iskola ara kemm ilek tkun mal-mama tagħmlu schooling, homeschooling kif kienu qed jagħmlu tfal kollha. Kemm inti looking forward issa li terġa' tmur lura l-iskola? Nottissijat qiegħed jien. Xi burda ta' bħal tal-lum l-iktar naħseb. Kemm nifhem il-ġenituri li ħafna ġenituri li qed jgħidu għad il-kelma. Għatlek. Qed nistenna tweġiba jien minn għandek. Looking forward li tmur lura? Issa s-sajf, l-ewwel ingawdina għas-sajf. Mbagħad wara s-sajf iva irrid nerġa' nara sħabi u nerġa' mmur l-iskola. Dejjem għad intelligenti di tifla ma tweġibit tagħha tgawdi s-sajf. Tal-aħħar iva. Happy. Nhar il-ġimgħa hija l-aħħar ġurnata tal-iskola. Kienet sfida ħelli f'dawn l-aħħar ġranet kellna nagħmlu. Smajt minn diversi ġenituri li din kienet sfida. Mhux faċli għaliex inti fil-dar meta għandek il-ġenituri qegħdin hemmhekk. Il-papa tagħha jkun qed jagħmel telefonata jew inkella għaddej bil-preparamenti tiegħu. U hi tkun diġà bdiet il-lezzjonijiet tagħha. Jiena rrid noqgħod magħha. Ġifieri mhux faċli li inti tħalli l-itfal li żomm it-tfal bil-qiegħda jikkonċentraw 100% fuq il-lezzjoni li tkun għaddejja. Ġifieri din iva kienet sfida li hekk Alla jrid tagħlaq il-ġimgħa d-dieħla, però minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lill-għalliema kollha illi b'dedikazzjoni baqgħu jagħmlu lezzjonijiet li tfal tagħna biex ikunu preparati issa s-sena skolastika li jmiss. Konvinta li l-għalliema kollha għamlu sagrifiċċji kbar għat-tfal tagħna. Dan wassalni għal
għal fatt illi kienaw diversi ħaddiema f'Malta u f'Għawdex illi tul dawn iż-żminijiet ħadmu ħafna iktar fosthom l-għalliema li kellhom jaħdmu b'mod differenti li ma kienx faċli għalihom. Il-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa li kellhom ikunu on track il-ħin kollu. Il-messaġġ tiegħek lil dawn il-ħaddiema kollha naf li inti bqajt iżżur il-ħaddiema biex turihom l-appoġġ tiegħek, saħħaħt anke ċertu miżuri li kull ma stajt tagħmel biex huma jissaħħu iktar, ikunu iktar sodi fil-ħidma tagħhom. Imma kieku kelli ngħidlek il-messaġġ prinċipali tiegħek meta tħares lura lejn l-isforzi kollha li saru mill-ħaddiema kollha fid-diversi oqsma tas-soċjetà Maltija. Messaġġ huwa ta' ringrazzjament kbir. Għaliex f'mument fej il-pajjiż konna aħna f'mument. Biss insemmi miżura waħda l-eluq tal-ajruport u l-portijiet. F'ħafna pajjiżi Ewropej it-twaqqif tat-turiżmu ikollu impatt, imma jkun impatt kontenut. F'pajjiżna inti letteralment talaq terz tal-ekonomija. Issek niżżil ċater u f'mument minnhom inti għalaq terz tal-ekonomija. Mela aħna is-sitwazzjoni ta' pajjiżna setet kienet waħda fraġli ħafna wkoll mill-aspett mediku. Minkejja dan ma ġara xejn. Jiġifieri aħna minn dan il-mument tant ħriġna b'saħħitna u ħafna minn dik, anzi ma ngħid il-ħafna, kull riżultat sabiħ li ġibna kien bis-saħħa tal-frontliners tagħna, bis-saħħa ta' dak il-ħaddiema kollha li nesew lilhom infushom u qalu aħna ħaniddedikaw lilna nfusna l-pajjiż u tara dan is-sens ta' pride nazzjonali, ta' gburija nazzjonali fejn kulħadd ingħaqad tal-għan wieħed, kulħadd fehem li kellna sitwazzjoni diffiċli qudiemna u kulħadd qal mhux se nħallu dan il-mument jelibna. Malta qatt ma tilfet ebda battalja li kellha qudiemha. Kulħadd kien determinat li nirbħu u rbaħna. U rbaħna forsi l-ikbar rebħa li wieħed seta' jimmaġina. Għaliex mill-aspett mediku brillanti, mill-aspett ekonomiku irnexxinna aħna iktar il-qatt kulħadd qalilna se jkollna xieren teluf ta' nies qiegħda. Mhux minnu ħarsu lejn l-istatistika il-qatt irnexxinna nikkontjenuh kważi ngħid mod komplet. Dawn huma affarijiet li jinkoraġġuk. Mal-mument li saffarna s-suffar, aħna dejjem għadna jkollna l-businesses tagħna up and running għal-mument li nerġgħu nibdew għan-normalità. Qed jara kulħadd. In-negozji tagħna qegħdin jirpiljaw tgħidli kuntent kompletament ngħidlek le, imma minna ħafna passi il qudiem ukoll. Fl-ewwel ta' Lulju jkollna pass ġdid fejn jerġa' jinfetaħ it-turiżmu f'pajjiżna 15 ta' Lulju ikompli jinfetaħ. Iva nħarsu l-qudiem m'iniex kuntent li nġibu l-ekonomija li kienet tikber l-ekonomija u tibqa' tikber u jibqa' jiżdied ix-xogħol, jibqgħu jikbru in-negozji tagħna, dan kollu huwa frott tal-ħidma ta' tant eluf ta' persuni. Asħa noqgħod insemmi kategoriji ta' persuni, sforz kollettiv ta' pajjiż, anka ta' dawk li jagħmlu sagrifiċċju tal-pensjonanti tagħna, tal-anzjani tagħna, mhux bis-saħħa tagħhom ukoll li kellna dan is-suċċess illi għadu fid-djar tagħhom segwew l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għalhekk sforz kollettiv, ħidma kollettiva fuq kollox suċċess kollettiv. Jiena nirringrazzjakom tal-li kontu hawnhekk magħna illum il-kumplament tal-ħidma it-tajba għandek Lulju kif għadt impenjattiv immens, it-tieni u t-tielet ġimgħa ta' Lulju ħajkunu b'mod partikolari għandek ħidma qawwija imma ovvjament tkompli tmexxi lil dan il-pajjiż u dan il-partit. Il-qudiem grazzi Lidja, grazzi Ġorġa wkoll tal-li kontu magħna. Min-naħa tagħna ser inkomplu issa bil-maratona naħa l-oħra tal-istudju. Bqgħu magħna, insellmilkom. Qalbek tħabba tal-Partit Laburista. Min dejjem xtaqt taħdem fil-partit u tara bajnejk ix-xogħol li jkun għaddejjem minn wara l-kwinti, dan huwa ċans għalik. Il-Partit Laburista qed joħroġ sejħa l-volontiera biex ikompli jwettaq il-politika tiegħu għalik. Jekk int interessat, għamel kuntatt magħna fuq in-numru 21 249 900. Enna inkomplu niġġeddu.
ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. Imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità. Dan kollu stajna nagħmluh imma jiġifieri l-miżuri li nedejna, l-miżuri ta' inċentivi finanzjarji li nedejna, stajna nagħmluhom għax kellna ekonomija b'saħħitha. Għajn li l-Partit Laburista jkompli jiġġedded biex jibqa' partit rebbieħ. Ninżommu lill-partit rebbieħ. Il-partit rebbieħ kif kien għal dawn l-aħħar 10 elezzjonijiet. Rebbieħ mhux biex nirbħu, biex nistgħu niggvernaw ħalli noħolqu l-ġid. Inkomplu noħolqu l-ġid. Aħna l-partit tal-ġid, il-partit tat-tajjeb, il-partit tas-sinċerità. Ejja ħanuru kemm aħna partit maqut u b'saħħtu, kemm aħna pajjiż maqut u b'saħħtu, kemm aħna Maltin illi nħobbu lil xulxin, kemm aħna wġien li nħobbu lil xulxin, kemm aħna poplu wieħed maqut. Għajn li l-Partit Laburista ikompli miexi il-qudiem. Fil-qalba ta' din il-maratona, inizjattiva ġbir ta' fondi inkomplu niġġeddu s-saċċan sa'kom li titkellmu mal-Prim Ministru ta' Malta l-mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela, qed jistenna d-donazzjonijiet ta'kom sissa li ktar li qed tirċievi t-tifla. Georgia May naħseb diġà rrispondiċi 3 telefonati jew qed ngħid sew u xek. Proset Georgia, sejra tajjeb ħafna bqa' sejra hekk. Mela qegħdin taraw in-numri kontinwament fuq l-iskrin tat-televiżjoni tagħkom. Grazzi minn qalbna Svetlana, it-telefons ma wafqux illum, ġifieri nixtiequ nirringrazzjaw lil dawk il-ħafna Maltin u Għawlċin li anke llum propju fjum il-missier u propju llum il-ħadd għajtu tagħtu d-donazzjoni tagħkom għall Partit Laburista kif għamiltu wkoll matul din il-ġimgħa kollha. Eżattament, fil-fatt nirringrazzjaw dawk kollha illi taw donazzjonijiet tagħhom fil-lokalitajiet, dawk kollha li ġew hawnhekk sabiex jagħtu direzzjoni diretta wkoll il-Partit Laburista u dawk kollha illi ċemplu llum u taw id-donazzjoni tagħhom. Ovvjament aħna qegħdin nitolbukom biex tkomplu ċemplu sal-aħħar ta' din il-maratona biex imbagħad ovvjament ikollna is-somma finali li jkun ġabar il-Partit Laburista waqt din il-maratona ġbir ta' fondi. Grazzi illi għedin tinvestu f'dan il-partit illi kontinwament anka f'din is-sitwazzjoni baqajjejn liċ-ċittadini Maltin u Għawlċin. U issa ċans li troddu xi ħaġa lura. Kif qed nilkomkom iċ-ċans li anke titkellmu ma' Dr. Robert Abela, l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, qiegħed hawnhekk jistenna d-donazzjonijiet tagħkom ukoll. Tiġà rċieva xi donazzjonijiet flimkien ukoll mat-tifla u mas-Sinjura Lidja Bela kif ukoll mal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi. Inkomplu nieħdu aktar u aktar donazzjonijiet fl-aħħar ftit ħin. Eżattament, l-aħħar ftit minuti ta' din il-maratona. Jiena verament looking forward wejn li nkun naf issa is-somma finali, ovvjament, li tkun ġabret illum il-Partit Laburista. Dejjem inħeġġukom tistgħu tagħtu il-ftit mingħand il-ħafna. U xek, ftit mingħand il-ħafna dejjem tellajna. Qed nigosta l-Ġorġa jien. Għaddit it-telefon lil-mamma. Ħanejduha kif inhi, ħana meta konna qegħdin bil-qiegħda u Ġorġa kienet qiegħda fuq is-sufan meta kienet tintervista Antoinette il-Prim Ministru. Rajnija naqra restless u aħna għadna ta' tfalli huma ovvjament bladu imma l-lu issa tuħu pjaċira. Eżatt, għandha xi ħaġa x'tagħmel. Importanti li tuħax tagħmel. Tajjeb, jiġifieri iktar ma jċempel it-telefon ifisser li iktar donazzjonijiet deħlin għall-Partit Laburista, ġifieri grazzi minn qalbna tad-donazzjonijiet tagħkom. Nimmaġina bħalissa il-melodija tat-telefonati tinżel għasel. U xek. Mela, hemmhekk aktar telefonati. Kif qed ngħidulkom l-aħħar ftit ċans
l-aħħar ftit ċans biex tagħtu donazzjoni f'din l-inizjattiva bit-tema inkomplu niġġeddu kif qal anke l-Prim Ministru fl-intervista li għamlet il-ġurnalista Antoinette Falzon qegħdin fi proċess li dan il-partit ikompli jiġġedded u għalhekk grazzi għad-donazzjonijiet tagħkom dan il-partit jibqa' b'saħħtu u jibqa' jagħmel ukoll il-ġid għall poplu Malti u Awċi. Ġifieri iva l-aħħar ftit ċans il-maratona mhux se tibqa' għaddejja bħas-soltu sal-ħin ta' xil-11 tajjeb, ġifieri l-aħħar ftit minuti biex tagħtu verament donazzjoni lill-partit. Fil-fatt sajna naraw bidla wkoll anke fil-maratona fejn il-maratona kienet orrajt illum, però il-ħidma bdiet minn ħafna ġimgħat qabel fejn id-donazzjoni bdew jinġabru fil-lokalitajiet u mbagħad illum fejn il-qofol ta' din il-maratona kienet bejn it-tlieta u d-9 ta' filgħaxija fejn mbagħad hemmhekk intqajna ma' diversi personalitajiet li jaħdmu fih dan il-Partit Laburista, għamilna diversi intervisti li kienu interessanti u ħafna dwar il-ħidma li kienet għaddejja. Il-kap eżekuttiv Giorgia Zoppardi l-idea kienet li l-Partit Laburista jibqa' viċin in-nies kif wara kollox dejjem kienet tanka xewqa tal-Prim Ministru u mexxejtana immorru fid-distretti, immorru fl-irħula, immorru fl-bliet u kif tafu din il-ġimgħa żorna d-distretti kollha u fil-ġimgħat li għaddew il-Partit Laburista żar grazzi għal kollega ħabib tagħna Manuel Kuxkir żar kull lokalità flimkien ma' numru ta' volontiera u qed insemmu l-volontiera kif anke ħabbar aktar qabel il-kap eżekuttiv qegħdin nagħmlu sejħa għal volontiera. Qegħdin taraw tajb li nagħtu anke numru Svetlana. Jekk hemm min jixtieq illi jkun volontier ma' dan il-partit, partit kbir, in-numru tat-telefon huwa 21-24-9900. 2-1-2-4-9-9-0-0. Emmek taħtu l-informazzjoni taħkom l-persuna li tkun għedin tirrispondi dan il-telefon, għatu għaldu l-informazzjoni għedin nitolbu għal-persuni volontiera li jistaw jgħinu l-Partit Laburista. Sabiħ li tkunu parti minn dan il-partit. Partit rebbieħ li wkoll għandu bżonn numru ta' nies, numru ta' volontiera biex inkomplu niġġeddu nkomplu nimxu l-qoddim. La 2-1-2-4-9-9-0-0 huwa in-numru fejn intom tistgħu iċċemplu biex tissieħbu volontiera. Però fuq l-iskrin qegħdin taraw in-numru ta' donazzjonijiet verament l-aħħar ftit minuti. L-aħħar ftit minuti biex tagħtu donazzjoni. Ħanal u ftit żgħira, ftit sekondi, ibqgħu magħna però, ibqgħu magħna. Qalbek tħabba tal-Partit Laburista. Min dejjem xtaqt taħdem fil-partit u tara bajnejk ix-xogħol li jkun għaddej minn wara l-kwinti, dan huwa ċans għalik. Il-Partit Laburista qed joħroġ sejħa l-volontiera biex ikompli jwettaq il-politika tiegħu għalik. Jekk int interessat, għamel kuntatt magħna fuq in-numru 21-249-900. Enna inkomplu niġġeddu. Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. Imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità. Kollu stajna nagħmluh imma jiġifieri l-miżuri li nedejna, l-miżuri ta' inċentivi finanzjarji li nedejna, stajna nagħmluhom għax kellna ekonomija b'saħħitha. Ħankun jibes ta' fil-kelma ma ħanuża. Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ.
Ġo taħt nara li ġejjin, nara l-affarijiet kollha. Nagħmel id-deċiżjoni li għandi nagħmel. Nitlobhomx. Nibqgħu jinżam dak il-huwa l-pretenzjoni. Adrian Delija huwa magħruf bħala politiku konsistenti kemm fi kliemu kif ukoll femilu, b'direzzjoni ċara fejn irid imur. Le? Eżempju ċar ta' dak li qiegħed ngħid huwa l-opinjoni tiegħu fuq il-lockdown. Ħajkollna nagħmlu lockdown. Jekk mhux illum kif qed ngħidu aħna, għada pitada meta finalment ħajdeċidi il-gvern. Għalfejn qed imbeżżaw lin-nies. Ħajkollna nagħmlu lockdown. L-oppożizzjoni qiegħda b'saħħa tajt u tħeġġeġ lill-gvern biex pajjiżna tittieħed id-deċiżjoni tal-lockdown illum qabel għada. Nis il-lockdown jina semmejta darba darbtejn biss illum laqas biss semmejta. L-importanti li nfehmu lin-nies ta' m'hemmx lockdown minnu fih jew ebda lockdown mhux hekk isiru l-affarijiet. Le ma naħsibx li għaġġilt huwa ċaru. ċar u konsistenti f'dak li jrid jgħid, le? U allura jien iddiskrivejt bħala Trump il-U-turns kontinwi tal-gvern. Fl-aħħar 10 snin, il-Partit Nazzjonalista imbarka fi vjaġġ solitarju ta' distakkament mill-elettorat Malti. Kien vjaġġ li beda b'suċċess l-ex-Prim Ministru Lawrence Gozzi. Tkompla b'mod eċċezzjonali mill-baħri espert Simon Busuttil biex fl-aħħar ħatmun il-kaptan tal-kaptan. Il-baħri li wieħed stil tal-vjaġġar ġdid, stil differenti minn dan. Kien hemm fuq li telqhom il-Partit Nazzjonalista and something was wrong and was seriously wrong. L-arroganza li forsi kellna għax il-poter assumejna li kien tagħna għal snin twal. Il-bidu kien jidher li sejtina baħħar ta' stoffa. Bniedem li seta' jibdel ir-rotta żbaljata li ħadu ta' qablu, però l-ekwipaġġ ta' madwaru ma kienux tal-istess ferma. Il-Partit Laburista m'iniex ser ngħid maqsum f'mil-biċċa, imma ħanejt maqsum f'80 biċċa, maqsum f'80 biċċa. Huwa gvern tal-ħabba kont. Niġu l-lum, Sur President, u chickens, il-cowards tal-gvern, Sur President, huwa bullshit. Sfortunatament, fil-Partit Laburista, partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. ħankomplu l-axħar ftit. Ftit minuti. Tajjeb, ġifri t-telefon ma waqafx doq, ġifri qegħdin noddu l-axħar ċifri, ħalli minn hawn ftit ieħor nħabbru ċifra finali ta' din l-inizjattiva ġbir ta' fondi inkomplu niġġeddu. Il-pen ir-reġan bidel hawnhekk ta' telefonati, tuhom x'jagħmlu ħanieħdu kol kummenti minn għandhom ħalli ovvjament inkomplu nħeġġu t-telespettaturi fadar l-aħħar ftit ħin, Ian Kassal de Paris, l-appell tiegħek it-telespettaturi kif inti l-ewwel net? Jiena tajjeb ħafna l-appell tiegħi fadal l-aħħar ftit sigħat, nappella l kulħadd biex iċempel minuti, nappella l kulħadd biex iċempel niftakru kemm dan huwa l-partit li huwa tan-nies li jgħin in-nies li anke f'mumenti diffiċli il-poplu Malti sab il-Partit Laburista biex jgħinu dan il-gvern. L-appell tiegħi kif għamilt jiena iddedikajt il-ħin biex niġbor il-flus għal dan il-partit kbir. Kull min qed jisma'na ċemplu għaliex l-għajnuna tagħkom hija importanti ħafna għax nagħtina l-kuraġġ biex inkomplu nwettqu il-politika għalikom. Grazzi u pubblikament nawguralek. Ħanieħu l-kummenti tal-Ministru Michael Farrugia, Ministru l-appelli tiegħek verament l-aħħar ftit minuti.
Iva baqa l-aħħar ftit u naħseb tajjeb illi wieħed. Svetlanek tuħod l-telefon. Bil-qalb kollha. Għax ma waqafx hawnhekk. Nitlob illi fl-aħħar ftit wieħed jekk għadu ma ċempilx iċempel issa jagħti il-donazzjoni tiegħu, il-partit għandu bżonn il-support finanzjarju apparti il-support tan-nies biex jgħinuh. Naħseb tajjeb ukoll illi wieħed isemmi illi irnexxi li f'dal aħħar jumejn niġbor minn għand diversi persuni 8,000 euro illi se jkunu qed jgħaddu lejn il-Partit Laburista. Inkomplu naħdmu bil-ħidma tal-partit nistgħu nassiguraw illi waslu il-messaġġ pożittiv, il-messaġġ ta' tama tal-futur ta' pajjiżna ħalli pajjiżna jkompli jitmexxa mill-Partit Laburista. Grazzi Ministru, anke grazzi ta' donazzjoni ta' 8,000 euro illi ġbart minn diversi persuni, 8,000 euro oħra għal Partit Laburista. Għawek, fil-fatt Onorevoli Clifton Grima u koll, l-għonet kif inti l-axħar messaċ, ovvjament l-axħar ftit minuti ta' din il-maratona. Iva, nkompli ħeġġeġ dak li jkun Catherine, għandek tar telefonata minn il-fuxejn, ma jaqbilx. Grazzi l-poplu li jkopli juri għandu fiduċa fil-partit, il-telefonata ma waqfux u l-fatt li anke aħna bħala esponenti tal-Partit Laburista meta rsaqna il-poplu sabiex jagħti il-kontribut tiegħu da biħġaru laqa il-talba tagħna dik timlik biktar ħeġġa biktar kuraġġ. Aħna partit li dejjem kellna għan wieħed dik li nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u naħseb illi fl-aħħar snin, fl-aħħar 7 snin u rejna bil-fatti illi din nagħmlu bidla għall-aħjar fil-ħajja tan-nies. Allura nirringrazzja dawk kollha tiġà tal-għajnuna tagħhom u iva nagħmel appell sabiex nibqgħu nersqu l qudiem ħalli il-familja tal-Partit Laburista tkompli tikber u tkompli tissaħħaħ. Jiena Rrit nirgrazzi l-nies u ħbib tiegħi li fl-aħħar ġranet taw donazzjoni tagħhom ġbarna somma ta' 1,640 euro u minn qalbi grazzi tal-għajnuna illi ħadkun ferma prezzata u nistgħu nużawha sabiex inkomplu niġġeddu nagħmlu il-ġid għal pajjiżna. Grazzi ħafna lilek, grazzi ħafna. Mela, intant qabel nieħdu l-koll il-kummenti ta' Catherine sakemm tirrispondi t-telefonati, litteralment qed ngħidulkom fadal l-aħħar ftit minuti. Iva, fil-fatt qegħdin nagħmlu l-aħħar arranġamenti bejnietna biex nikkonkludu. Verament fadlilkom l-aħħar ftit minuti biex illum tgħinu lil dak il-partit illi mill-gvern dejjem lilek, lill-familja tiegħek u l-leżiż tiegħek. Iva, donazzjoni żgħira għal tant u ħafna ġid li jagħmel miegħek il-Partit Laburista. Mela kumment malaj minn għand is-segretarja tal-Eżekuttiv. L-aħħar kumment minn ħatijak. L-aħħar skost issa u n-nasajri mit-19 ta' Ġunju dorna l-lokalitajiet kollha, issa qegħdin niġbru minn hawnhekk mill-Ċentru Nazzjonali Laburista li huwa id-dar naturali tal-poplu kollu. Nħeġġixkom sabiex minn għadu ma tax jagħti u jinvesti fil-Partit Laburista. Grazzi ħafna lilek, mela. Ejja nkomplu nisimgħu din il-melodija sabiħa tat-telefonati. Dawk dejjem ifissru li qegħdin jidħlu donazzjonijiet. Jiena għandi kurzita kbira issa s-somma finali. Għal darbohra Svetlana ftit tal-ħin ilu fakkarna li l-Partit Laburista qed jistieden aktar persuni biex jingħaqdu bħala volontira ma' dan il-partit. 21-24-9900 2249900 huwa n-numru fejn intom tistgħu iċċemplu għal aktar informazzjoni biex tissieħbu bħala volontiera ma' dan il-partit. Il-volontiera jkun hemm bżonnhom kontinwament fil-ħidma ta' kuljum fl-attivitajiet, anke attivitajiet tal-massa li issa jkunu ġejjin anke fi żminijiet li ġejjin, għalhekk importanti jekk tixtieq tissieħeb bħala volontier iċċemplilna. Issib min jgħidlek imma jinx kapaċinati, jinx kapaċi nagħmel. Kulħadd għandu postu mal-Partit Laburista, kulħadd huwa kapaċi jagħmel xi ħaġa. Jiġifieri jekk inti persuna li tajt isma' jiena nista' noffri ftit sigħat il-Partit Laburista għaliex li jagħmilha ċempel dak in-numru fuq 2124900 fejn inti hemmhekk tagħti id-dettalji tiegħek u mbagħad ovvjament jagħmlu kuntatt miegħek biex ituk aktar informazzjoni. Għandna bżonn prattikament kull min għandu iċ-ċans li il-ħin li jagħti lill-Partit Laburista. Kemm tħobbu l-partit, kemm tkunu tixtiequ tagħtu semkom, dan huwa ċans tagħkom. Intant, ħanibqgħu ngħidulkom l-aħħar appelli verament l-aħħar ftit minuti. Jekk forsi għadha kif tħalt id-dar, xelt is-setta tat-televiżjoni fuq One, l-istazzjon favorit tiegħek,
issu ċans li qabel it-tem tmiem il-ġimgħa oħra tagħti donazzjoni lil dan il-partit. Donazzjoni kemm hija dejjem apprezzata. Ġifieri qegħdin fl-aħħar ftit minuti biex inkomplu nirċievu hawnhekk fejn it-telefonati l-qalba ta' din il-maratona inkomplu nirċievu donazzjonijiet. Minn hawnhekk nerġgħu wkoll nirringrazzjaw il dawk il-volontiera kollha illi matul dan l-aħħar ġimgħat ħadu ħsieb illi ovvjament jagħmlu il-ġabra tagħhom fil-lokalitajiet differenti. Ma kienx persuna waħda jiem u ġimgħat ta' xogħol. Da ma kienx hemm persuna waħda wejn illi daru bib sabiex ovvjament ikunu jistgħu jiġbru d-donazzjonijiet tal-Partit Laburista. Kienu numerużi dawn in-nies u minn hawnhekk minn qalbi nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna tal-ħin tagħkom illi tajtu lill-Partit Laburista għaliex bis-saħħa tagħkom somma li fil-fatt ser nisimgħu kemm minn hawn ftit tal-momenti oħra hija bis-saħħa tagħkom. Grazzi ħafna. Grazzi ħbieb tal-appoġġ illi tagħtu lill-Partit Laburista. Il-partit illi dejjem tagħkom lura. Ħafna minnkom bħalissa bdejtu tirċievu anke ċekkijiet b'ammonti differenti fid-djar tagħkom. Iva, llum huwa ċans illi terġa' troċċa ħaġa lura lill-partit u tgħidlu grazzi. Grazzi ta' dak illi tajtni lura tul dawn is-7 snin. Qed nieħu gost illi għalkemm aħna hawnhekk bajna npallaw wejn it-telefonati ma waqfux. U dan qed iżidu anzi qabdu ritmu sew Michael, ġifieri importanti ħafna. Però verament l-aħħar ċans. Ġifieri qegħdin nistennew biex jagħmlulna sinjal biex anke nikkonkludu din l-inizjattiva illi kif edna mhux inizjattiva li bdiet illum iżda inizjattiva li bdiet jiem u ġimgħat ilu. Il-kollega tagħna Manuel Kuxkiri dar kull lokalità f'Malta u f'Għawdex biex il-Partit Laburista jkun qrib kulħadd. Matul din il-ġimgħa permezz ta' edizzjoni speċjali ta' pjazza kuljum żorna diversi distretti u għalhekk il-Partit Laburista kien viċin tagħkom hemmhekk ukoll. U allura grazzi illi tajtu l-appoġġ tagħkom. Però hemm min tiġa ta' donazzjoni matul din il-ġimgħa u llum jerġa' jgħidlek isma' ħanati xi ħaġa oħra. Iva, verament l-aħħar ftit ċans, l-aħħar ftit minuti biex tgħin il-Partit Laburista f'din l-inizjattiva ġbir ta' fondi. Kif rajna din il-maratona kienet totalment differenti milli kif naraw is-soltu minn hawnhekk nixtieq ukoll nirringrazzja l-artisti ta' dawk il-kanzunetti verament mill-isbaħ wejn dorna ħafna u ħafna lokalitajiet fejn. L-artisti, il-membri parlamentari kollha li ħadisem fi lob. U għamilna lob ukoll għamilna telefon fil-fatt kemm Clifton ma kienx magħna, però Michael u Ian kienu magħna waqt il-logħba tat-telefon. Ħadna gost ħafna u ġvera. Jiena hawnhekk illum irrealizzajt li isma' Ian kien illi minnek beda l-gideb imma Ian Marelli minnek dar kollox. Pero ovvjament intlaqgħu tajjeb ħafna ma' telespettaturi. Il-Penitel Shootout u xek. Grazzi lil kull min ta' semmu f'din l-inizjattiva ġbir ta' fondi b'differenza bit-tema inkomplu niġġeddu. Għaliex verament il-Partit Laburista jemmen li jrid ikompli jiġġedded biex jibqa' anke dejjem relevanti. U għalhekk qegħdin inkomplu niġġeddu u għalhekk qegħdin inkomplu nagħmlu sejħa l-volontiera. Għaliex grazzi għalikom li anke tissieħbu bħala volontiera mal-Partit Laburista nistgħu inkomplu niġġeddu. 2124-9900 tixtiequ tkunu volontiera mal-partit. U issa vera ħanalqu din il-maratona. Ħamorru għal feature qasir ibqgħu magħna ħalli tkunu tafu s-somma finali. Ġejtaw għalu li m'għandix vot. Adrian Delija, l-isem li fisser aktar inkwiet, ġlied u ntriċċi fil-Partit Nazzjonalista għal dawn l-aħħar sentejn u nofs. Isem li għal-ħafna għall-ewwel fisser direzzjoni u dera ġdida għall-Partit tal-Pjetà, madankollu wieħed li aktar ma għadda żmien aktar ġibet leħ turbulenzi politiċi li qerżu l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista.
kif dan is-servizz ser jagħti ħarsa lura lejn it-tmexxija ta' Adrian Delija u l-iktar episodji li fihom kienet ikkonfermata b'deċiżjoni għaqlija tal-poplu li jafda lil Partit Laburista, wieħed ma jistax ma jibdix bil-kampanja għal kap tal-Partit Nazzjonalista li ddominat is-sajf tal-2017. ta' Lulju 2017. Dakinhar fodwa sajfija taħt xemx tiżreġ, Adrian Delija jitfa' ismu għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Joħroġ blajta ta' mod ġdid u jtellaq kontra Alex Perici Kalascione, Frank Portelli u Chris Sajt. Dakinhar għalkemm ingħatat l-impressjoni li kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb, bdiet tidwi il-maltempata bejn iż-żewġ fazzjonijiet li qasmu l-partit. L-24 ta' Awwissu 2017. Tasal l-ewwel daqqa għal Adrian Delija. Daqqa li skattat il-ġlieda blajeda ma' dik li kellha tkun il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Il-blogger Daphne Caruana Galizja tallega li Adrian Delija għandu kont bankarju f'Jersey u li fih daħħal miljun sterlina li ġejjin mill-prostituzzjoni. Adrian Delija jirreaġixxi u jiddikjara li hemm id moħbija. Il-mistoqsija taf x'inhi li tridu tistaqsu min ilit wara dan kollu. Qed taħdem waħedha jew qed taħdem oħrajn. Għalfejn fuqi biss lil min qed indejjaq jien. Lil min qed indejjaq jien. Mhux tal-istess fema kienu dawk li Delija iddeskriva bħala lit moħbija, kif l-ex kap Simon Busuttil iddikjara li kieku kien hu li qed jaffaċċja akkuża waqt kampanja għal kap tal-partit kien jirtira. Nitolbu lil Dr. Adrian Delija in vista tas-serjetà u l-gravità tal-affarijiet li sab il-Kumitat ta' Etika sabiex min jeddu jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu bħala kandidat għal din l-elezzjoni. Jien nista' nitkellem għalija li kieku kont jien iffaċċjat b'dan it-tip ta' rapport fil-pożizzjoni ta' Adrian, jiena kont nirtira minn din l-elezzjoni. Għaliex tridu jirtira l-kandidatura tiegħu lil Dr. Adrian Delija, ma kontx kapaċi tgħidlu fejn x'għamel ħażin. Għaliex tridu jirtira l-kandidatura tiegħu lil Dr. Delija. Madankollu minkejja l-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, dan l-ewwel episodju negattiv fil-karriera politika ta' Adrian Delija kixef l-ewwel żball tiegħu, dik li qatt ma talab investigazzjoni fuq innifsu. Konferma li miegħu innifsu jimxi b'kejl differenti għal dak li jipritka. Inti min jeddek imma l-Prim Ministru għamel dwaru, inti min jeddek sejjer għal-inkjesta maġisterjali. L-istess mistoqsija diversi drabi, ħanajdilek diversi drabi. Le, min issejjer, le. Le, min issejjer, le. Żball ieħor ta' Delija kienet il-juter li għamel fil-konfront ta' Simon Busuttil. Żball li jarralu ħafna kif kien l-istess kap u l-fazzjoni tiegħu li għal darba 2-3 provaj tajjar lil Adrian Delija mitmun tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fit-22 ta' Lulju ġew ippubblikati l-konklużjonijiet tal-inkjesta E-Grant. Konklużjonijiet li wrew biċ-ċar li l-kumpanija E-Grant ma kienx la tal-Prim Ministru Joseph Muscat, la ta' martu Michel Muscat jew ta' xi membri tal-familja tiegħu. Dakinhar Adrian Delija jitlob lil Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari fil-waqt li neħħieħ minn kelliem għal governanza tajba. U allura jiena illum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru ir-responsabilità politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Madankollu, kliem Delija dakinhar kien kollu sħab fl-arja, kif fis-qarrija 8 ijiem biss wara spiċċa bela kliemu mar lura minn dak li ddikjara u rtira id-deċiżjoni kontra Busuttil.
Il-paranoja u l-ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet tal-Pjetà waslet biex Adrian Delija joħloq grupp ta' żgħażagħ ieħor fil-Partit Nazzjonalista u jwarrab fil-ġemp il-fera tal-MZPN. Din il-mossa waslet għal qasma fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa tal-Partit Nazzjonalista bit-tmexxija tal-MZPN magħrufa għar-rabta tagħha mal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil toffri r-riżenja tagħha lis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley li ma riżenja ma ġietx aċċettata. Il-mod ġdid ta' Adrian Delija der ukoll fiċ-ċar fin-nies li għażel sabiex jerfgħu ir-responsabbiltajiet tal-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li Delija sab il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista f'qagħda mwera, l-għażla ta' Antoine Zammit ma għenet xejn. In-nuqqas ta' esperjenza ta' Zammit inkixfet fuq Facebook f'Settembru tal-2019, hekk kif fuq Facebook saqsa għal pariri mingħand in-nies li jifhmu fil-banking. Parir fuq affarijiet li jirrigwardaw il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Ftit jiem biss wara jtella video fuq YouTube igerger għaliex ma jistax jaċċessa stazzjonijiet pornografiċi fuq kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet. I'll go to adults. Adult section. Here I will press 1, 2, 3, 4. Zammit ir-riżenja ftit wara. Riċentament ukoll der fiċ-ċar kemm Adrian Delija daħħal il-lifa fil-komma dan hekk kif l-istess bniedem li qafda biex jirriformalu l-partit tal-Pjetà qallu li qed idaħħak lin-nies bih. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina? Meta sa nindunaw? Jekk xejn riċentament Luis Gallia, dinosawru politiku ta' snin 80, kompla jikkonferma kemm l-għażla tal-kap fil-konfront tiegħu kienet waħda żbaljata. Dan hekk kif qajjar lill-Partit Laburista li huwa marid bil-kanser. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marid, partit marid. X'ħajamel? Ħanqumu jekk hemm bżonn kuljum biex niġġieldu aħna. Dan huwa x-xejn ejja ħanajdlek jien. Filwaqt li sissa dan is-servizz ta' ħarsa lejn l-iżbalji amministrattivi ta' Adrian Delija, l-iżbalji politiċi tiegħu ma naqsux. Ewlenija fosthom hija l-vot fuq l-emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika li kompli tħarrax il-pieni fil-konfront ta' dawk li jinstabu ħatja ta' din il-pjega soċjali. Vot li Adrian Delija vvota kontra tiegħu minkejja li 10 deputati tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw mal-linja tal-Gvern. Ma taħsibx li dak il-vot kontra dik il-liġi wera nuqqas ta' sensitività lejn il-vittmi tal-vjolenza domestika? Le ma naħsibx. Għandek titlob biex tinfetaħ din l-inkjesta? Ngħidlek le. Fl-2019 l-inkjesta Igren treġet waqqet lil Adrian Delija fi żball politiku ieħor. Dan hekk kif billi ppubblika l-konklużjonijiet tal-inkjesta ikkonferma l-gidba ta' sħabu u fl-istess waqt ippreġudika l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Mossa li kixfet kif għal Adrian Delija il-partiġaniżmu politiku jiġi qabel is-salta ta' dritt u l-istituzzjonijiet. Jekk dan mhux biżżejjed, anke fl-aħħar jiem Adrian Delija baqa' jbieħ ruħu għal fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil, dan hekk kif baqa' qatt ma ddistakka ruħu mill-kelliem tal-ġustizzja tiegħu li rid jibgħat lill-Prim Ministru u l-Armata u morhom il-ħabs. Dan wara li ressaq denunzi li rriżulta li ma kienu imsejsa fuq ebda provi. Sux il-brigadier fuq net. Il-brigadier fuq net jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jew mija illi jagħmlu ħażin. Għana ma t-investigaħomx. L-avukat Azzopardi aġixxa biss bħal-avukat fil-qadi tad-doveri professjonali tiegħu. Il-kliem tal-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus li jissimpatizza mal-fazzjoni ta' Adrian Delija ikkonferma għal kollox kemm il-Kap Nazzjonalista ma ddistakkax ruħu minn Jason Azzopardi. Inti komdu Jason Azzopardi li titfa' fil-ħabs is-soldati.
wieħed jista' jibqa' jitkellem dwar l-iżbalji li wettaq dak li kellu jimplementa il-mod ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista. Madankollu il-ħin ma jippermettix. Ħaġa waħda hija ċara u ċerta, l-għażla li għamel l-elettorat fl-aħħar snin fis-sija tal-prova. Dik li jafda lill-Partit Laburista sabiex iwettaq dak li wiegħed b'mod konsistenti għal ġid tal-poplu Malti wawċi kollu. Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. Imxejna dejjem bi pjan li kien wieħed ċar u kellna suċċess għaliex tajna stabilità. Dan kollu stajna nagħmluh imma jiġifieri il-miżuri li nedejna, l-miżuri ta' inċentivi finanzjarji li nedejna, stajna nagħmluhom għax kellna ekonomija b'saħħitha. Għajn li l-Partit Laburista jkompli jiġġedded biex jibqa' partit rebbieħ. Ninżommu lill-Partit Rebbieħ. Il-Partit Rebbieħ kif kien għal dawn l-aħħar 10 elezzjonijiet. Rebbieħ mhux biex nirbħu, biex nistgħu niggvernaw ħalli noħolqu l-ġid. Inkomplu noħolqu l-ġid. Aħna l-Partit tal-ġid, il-Partit tat-tajjeb, il-Partit tas-sinċerità. Ejja ħanuru kemm aħna partit maqut u b'saħħtu, kemm aħna pajjiż maqut u b'saħħtu, kemm aħna Maltin illi nħobbu lil xulxin, kemm aħna wċin li nħobbu lil xulxin, kemm aħna poplu wieħed maqut. Għajn li l-Partit Laburista ikompli miexi il-qudiem. Qalbek tħabba tal-Partit Laburista. Min dejjem xtaqt taħdem fil-partit u tara bajnejk ix-xogħol li jkun għaddej minn wara l-kwinti, dan huwa ċans għalik. Il-Partit Laburista qed joħroġ sejħa l-volontiera biex ikompli jwettaq il-politika tiegħu għalik. Jekk int interessat, għamel kuntatt magħna fuq il-numru 21 249 900. Enna inkomplu niġġeddu. Issa verament wasalna Kif fit-tmiem ta' din l-inizjattiva mhux biss tal-lum iżda inizjattiva li ħaditna matul din il-ġimgħa kif ukoll f'daw l-aħħar ijiem ukoll. Ħanħalli l-aħħar hawnhekk għandna l-amministrazzjoni tal-partit flimkien mal-Prim Ministru u l-Familja. L-aħħar kelma fidejn il-kap eżekuttiv qabel min se jħabbar iċ-ċifra. Naħseb il-prim ħajħabbar għalja? Pero qabel tħabbar iċ-ċifra ħan nisimgħu mill-diskors l-aħħar diskors tiegħek, George. €123. Grazzi. 615,123 hija ċ-ċifra
finali minantkom illi matul dawn l-aħħar jiem u ġimgħat entu lil Partit Laburista ikompli jiġġedded. Somma sabiħa ħafna u bixxiera illi nħallu sa l-aħħar diskors fidejk Prim. Iva, messaġġ qasir ta' ringrazzjament mill-ġdid, grazzi tal-ġenerożità lil kulħadd, inwiegħed ħaġa waħda, inwiegħed ħafna iktar ħidma b'impenn, ħidma b'dedikazzjoni, ħidma b'lejaltà sabiex inkomplu mmexxu dan il-partit il-qudiem fuq kollox immexxu il-pajjiż il-qudiem din il-ħidma bris il-poplu Awċi u Malti kollu. Nirringrazzjakom. Grazzi. Grazzi minn qalbna. Grazzi Prim Ministru, grazzi l-amministrazzjoni tal-partit, grazzi lil kull min ħadem f'din l-inizjattiva u aħna fisem kulħadd nawguralkom il-kumplament tal-lejli tajjeb. Grazzi lil kulħadd, grazzi. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdila grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.